Intemmet waħda u bdiet oħra. Il-bidu ta' Lulju immarka l-bidu ta' presidenza ġdida tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea. Malta għaddiet it-tmun tal-presidenza f'idejn l-Estonja, pajjiż Baltiku li bħal Malta qed jassumi r-responsabilità tal-presidenza għall-ewwel darba e kif dan il-pajjiż kien issieħeb fl-Unjoni Ewropea flimkien ma' Malta fl-2004. Wara l-Prim Ministru Malti Joseph Muscat, dak Estonjan issa huwa l-President tal-Presidenza tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea. Fil-fatt, nhar l-erba' li ġej il-Prim Ministru tal-Estonja Juri Ratas se jkun fi Strasburgu biex jindirizza l-plenarja tal-Parlament Ewropew u hemmhekk mistenni jispjega l-prijoritajiet ewlenin għas-sitt xhur li ġejjin. Fost dawk li Ratas iddiskuta mal-President tal-Kummissjoni Ewropea Jean-Claude Juncker hemm riforma fil-moviment ħieles tad-dejta u tiġdid ta' strateġija dwar is-sigurtà fuq l-Internet. Il-Presidenza tal-Estonja mistennija wkoll tiffoka fuq kwistjonijiet soċjali li jolqtu direttament liċ-ċittadini Ewropej u l-politika Ewropea għad-difiża. Ma jnoqsux kwistjonijiet oħra bħat-tibdil fil-klima, l-immigrazzjoni, is-sigurtà u tkabbir ekonomiku li wkoll se jkunu fuq l-aġenda Ewropea sa tmiem din is-sena.